my god, isu ħalib. Murtok. Nurikom għax skincare nużaw bħalissa. Rrid nurikom il-haircut il-ġdida. Ta' kollha ġriba fuq YouTube. X'inti tgħid? X'illew. Juicy. Ma morna niklu ġo restorant. Hejja, nżejt li għawtni ħanaraw il-pjanti. No! They're a bit sad. U lollu di kif ġiet. Ara l-ħaba. Lollu. Għandhom bżonn l-ilma bik. Ara l-ħaba. Il-tursinex. Di mdejqa ħafna. Għadi. Jaħsbek insaqija tkun okej imma. Meta tiżvojta l-kabord qabel ġimatej li tmur Malta. Hi guys. I have the vlog scaries li meta li tkun jekk tivlogja. Hello nies, il-bieraħ ġejna l-lum minn Malta u l-ewwel klip li rajtu tiegħi nreaġixxi għal kif kienu l-pjanti wara ġimatej. Il-ħabaq xejn miet, infatti ħanurikom kif ġie tajtlu il-waraq il-ħdina kollha. Għax rġajt ħriġtu barra. Ara kif ġie miskin il-ħabaq. Ma m'hemmx tagħmel, tajt il-niexef kollu ma nafx kemm ħatgħix imissa naraw. Il-tursin baqa tajjeb to be fair. Il-monstera tajtilla li kienu mejtin imma ara daw jisom qed jinxfu. Għax normalment meta mill-informazzjoni li rajt online, insomma, meta tibda tisfar minn nofs, ġifieri m'għandix biżejjed ilma, ovvjament ġimagħtej ma saqijiex. Miskina batiet, imma ġast neħejtilha li kien niexef għandha ħafna waraq ġodda raġejjin, so din naħseb mhux naħseb ħatgħix żgur. Din ħasra kellha ħafna iktar mealybugs għax kont li ma li tfala l-spray ara daw mejtin għax tajta naqas spray l-bieraħ qabel marqat. Però għandha new growth ħireġ, so naħseb ħatgħix. Għandha di werqa hekk u naħseb l-oħra li għandi fil-kamra tas-sodda ħireġ imma naħseb ara. Di ħatgħix, so tajjeb, se naqtala naħseb di daqt. Meħe, dak il-plant update. Please injaraw il-fatt li qed nidher hekk. Irrid naħsar xagħri u ġast ġbartu biex neħim qudiem wiċċi biex iż-żejt forsi ma jiġix fuq moħħi hekk għax bħalissa għaddejja bi-skincare routine issa f'dal-video nurijilkom bdejt xi prodotti ġodda biex nipprova neħi daqsxejn il-clogged pores u kien nidħol daqsxejn breakouts. Imma morna nixtru dal-għodu, ovvjament kellna bżonn wara ġimatej mhux hawn kellna l-friġ vojta, il-kabord vojta ħlif l-spices u s-sauces. U issa ħanqattaw il-kumpliment tal-ġurnata, nagħmlu ma nafx. Irrid nagħmel cake, ħanagħmel carrot cake belated għal-birthday ta' Daniel, għax ovvjament persi kollha Malta ma stajx nagħmlu cake jiena. Xtrajtlu wieħed minn Santa Lucia meta morna il-barbecue ta' Tiju Sandra, insomma, forsi rajtu fil-video li għadda għax iċċelebrajna l-birthday tiegħu u tal-boyfriend ta' kuġintu wkoll fl-istess ħin għax nhar it-tnejn għandu l-birthday u ma nafx naraw il-ġurnata fejn tmur. It-temp mhux xi l-aħjar. Dal-ġimagħtej li ma konniex qegħdin hawn għamlet ħafna xita u fl-istess ħin ħabbat tajb li konna Malta x'ħlisnija għalkemm to be honest Malta mbagħad pattejna għax kienet balla sħana, imma llum jisetta ma naqax xita wkoll. Jekk qed taraw it-temp huwa daqsxejn griż. Imma fl-istess ħin tajjeb li wara dik is-sena kollha nifriskaw naqra bit-temp taw. So naħseb issa bħalissa n-nofsija u ħadna breakfast ftit ilu għax vera qadna dal-lejl peress il-bieraħ kellna l-flight kmieni. Jiena fl-Urban Escort qomt biex immur l-airport. U rqadna bqajna rridin sa xi 10 escort dak it-tip. So mhux ħaniklu għalissa żgur. So naħseb sa dan it-tant sakemm isir ħina l-ikel ħibda nagħmel il-carrot cake. Qatt m'għamilt carrot cake qabel, ħadtu kemm il-darba x'jiena vera jogħġobni il-carrot cake. So ħansegwi riċetta ta' website li nsegwi ħafna għal-riċetta tal-Hello Egg jisimha Sally's Baking Addiction minn għalija. Issa riċetta nħallija fid-description. Però ħanuża nofsa għaliex il-riċetta
ta' dil-website insomma tagħmel 2 cake tins, jiena nagħmel wieħed żgħir biex ma nagħmilx ħafna. Seħ nibda nġib l-affarijiet. Okej, mela, ħriġt kollox u rrid nibda daqqas naf xejdulhom pickins zaqqas bil-Malti. No translation. Bo, ma nafx xejdulhom bil-Malti, imma pecan nuts, pecan, pecan, ma nafx kif tgħidu laqqas. U ħanibda billi ninkaljhom. Għandi bżonn u għandi t-tejt naħseb. Għaxin li ma nagħmel xi ħaġa aktar minn xahar. By the way, għaraw x'għandi, naħseb din għadna qatt ma rejtilkom, ma fl-aħħar xtrajt KitchenAid hand mixer. Hello, l-est il-cake u l-ħat samtu għasu rejtulkom, imma danu ma tantx samtu tajjeb. Għanurikom ġewwa kif ġi. Dak finu minn ġewwa vera qed ifuħaħ. Immissa ħanżejnu. Mhux nżejnu insomma. Indelku bil-frosting. U to be honest il-frosting li għamilt vera ġistrani, so naħseb kull ma nagħmel layer fuq. Però żgur li ħajġri ħataqa' kollu fil-ġemp, żgur. Ma nafx għandi jienu l-frosting qatt maħniex ħbieb qatt ma tiġini sew. Naħseb però saqsejt lil-ChatGPT li jaf għax il-cream cheese li użajt kien dakraw li id-delleg bih mux blokka imma dil-għor darba li għamilt cream cheese frosting from scratch, so ħaraw kollu ħajaqa. Żgur. Wow ħafna wkoll ma nafx għamel bih il-kumplament. Ġat jaqa. Oh no. It's fine. Kif ħajaqaw. What a fail, Madoff. Daniel provide, I'm sorry. Oh my god. Isu ħalib. Tidduqu? Attar. Jena. San nimsħux id-damel. Il-larġa ġedda t-t-shirt. Iwa. Da xi tqattar? Iwa. Meta ntqajt ma' Milos għalli li vera food critic ħażin. Għalli tibla ma tagħtix review tipo tajjeb. Eżatt. Għaxbok? No, tajjeb. M'għaġbokx? Da x'inhu? Nuts, pecans. M'għaġbokx? Le tajjeb, salli doqtu darbtej. Ħajja. Però l-cream cheese frosting fejn, Ma nistax nifhem għax segwejt ir-riċetta, probabbli għax il-cream cheese kien soft wisqu. Mhux nożoq neħu gost niklu, lajsing. Għala. Għax ma ħalluli jisom. L-għal wara kif ġej il-counter. Jienu frosting maħniex ħbieb, Zakar meta provajt nagħmel il-merenga l-prinjolata. Ara x'għamilt. Hello, so ġejna mill-ġim u l-ħaq tajjart insomma mill-taġin bil-brokkoli u ħanaraw ir-reazzjoni ta' Daniel ġenir ma ħabx il-brokkoli. Mux ma jħobx ġismu mux il-favoriti. Tajjeb, ħafna. Għaxbak vera? Ma vera għandu bżonn għamel. Ma jina ma ħabx nitfa' ħafna mel. Ma tajjeb. Jina jġobni il-brokkoli ta' xekkili. Ekġi, insomma, naħseb it-tider wis overexposed, imma danu bazzikament. Sibt ir-riċetta minn fuq Instagram mhux jiena kreajta. Issa jekk tridu nħallilkom ir-reel fid-description. Ġobon? Qasam idlu ġobon jien tajjeb kif inhu. Ġaf ħnaqa. Le tajjeb. To sneak the vegetables in. Hello, għadni kif naħasel u kif wetkom ħanurikom għara xi skincare qed nuża bħalissa. So,
Jiena basikament my skin problem i il-clogged pores, għand ħafna clogged pores għawek ma għaddumi u fuq moħħi. U insomma wara naqra riċerka għawek sirt naf li normalment jużaw BHA exfoliant għal clogged pores u insomma fittixt. U kienu il-brand Paula's Choice u xajt iż-żara lissa biex nipruvom. Mbagħad jekk immur bihom long term nixtru kbar, imma s'issa daw trid tintroduċihom bil-mod. So naħseb iservu daqsxejn. Qed nagħmel qisu jew darba f'ġimgħa jew darbtejn f'ġimgħa skont kif jirreaġixxi wiċċi għalihom. Naħseb din ir-raba' ġimgħa li nużhom jew end of third week m'iniex ċerta, imma dawn ġew duo l-AHA u l-BHA. Għalissa l-AHA mhux nużah għaliex ma nafx minn riċerka li għamilt l-ewwel nipprova nneħħi l-ewwel nipprova ma nafx tiġi il-kelma b'Malti, ma I first exfoliate the inside of the pores u l-AHA huwa aktar għall-wiċċ, as in the surface. U qed nuża wkoll ir-retinoid ta' Paula's Choice ukoll. Dan ukoll żgħir biex nippruvaħ u qed nagħmlu darba jew darbtejn f'ġimgħa s'issa ukoll. Same thing, nintroduċihom bil-mod. Il-fija li skincare li nuża s-sod, insomma naħseb ġieli jgħidulkom. Qabel jiena ġis kont nagħmel da cleanse fil-għodu, fil-għaxija nagħmel double cleanse li faklar This Never Fails Me illi nużaħ naħseb xi 6 snin jew 5 snin. U kont nuża da fattira using it all up. Kont nuża da fil-għaxija, imma naħseb kienet ikun daqsxejn harsh, so istat nipprova dan nużaħ xi darbtejn f'ġimgħa biex naħlih. Imma on a day-to-day basis qed nuża da s-CeraVe, issa ninnużaħ naqra. Imma illum kelli everything shower u anke għamilt hair mask. Tija Paula meta kienet hawn ġabit li s-samples ta' daw u kont insejt li ġabithom li u meta kont Malta mhux biċċajt. 4 jew 3 persuni qaluli biex nipprova dil-brand għal xari għax bdejt ngħidlhom żomma friżi hair u hekk. U tija Paula reġgħet tfakritni fihom u qed illallhom insejt li kelli s-samples tagħhom, so illum provajta l-ewwel darba. I will keep you updated kif nibqa'. Però ma nafx insibiex l-Olanda dil-brand, ma nafx se naraw jekk imur tajjeb nara kif insibu. Imma ħanibdew bl-exfoliant għax illum imissni. Da għamiltu l-aħħar naħseb l-4, so għaddew 3 ijiem. U li rajt online li idealment tħallih 20 minuta qabel ma tagħmel il-moisturizer. To be honest, l-ewwel darbtejn li użajtu kelli breakouts, kelli ħafna breakouts. Ma għedduni speċjalment, ħakka ma moħħi, ma għedduni kienu gravi u again bdejt naqra online u fuq Reddit anke l-esperjenza tan-nies u apparently normali li wara li tibda tuża BHA exfoliant ikun hemm daqsxejn purge li tipo il-ħimieġ taħt il-pori jitla fil-wiċċ allura joħorġu ħafna whiteheads. Osa kont nuża toner tan-Nivea u naħseb ma kienx qed jgħin il-wiċċ laqas kienet kolli ħafna naħseb iktar ħmieġ u bdejt naqra li jafax kollu xi ftit alkohol fih. Ma nafx qed nipprova ma I clear my skin up. Infatti jekk taraw hekk għandi l-marki għax jien ukoll jiena ma nafx ma nifqax il-ponote vera ħebit gravi u nweħħel fit-tija Paula u fommi għax naħlef growing up dejjem kienu jridu jifqgħu l-ponot ta' wiċċhom u ħabba fihom ġibda l-vizzju ikraħ. U infatti I picket my skin wara u hekk kelli breakout u hekk ukoll u speċjalment kollu immissu. Għal xahar nagħmel leave-in conditioner. Da ta' xi moisture. Ma nafx, suppost it helps frizz. Ma nafx jagħmel daqsxejn differenza. X'inha għandi pers li nagħmel daqsxejn xahri ta' spiss. Eżin bi-straightener u hekk. Għandi oily roots imma lens mhux super dry ta' imma hekk huma daqsxejn ixfin u it doesn't help the frizzing anqas. Ħanħalli joqgħod naqa' u nħaqmu nitbarazza naqra qabel ma norqod. U mbagħad irrid niġi nixfu għax irrid imur norqod. Ħammur norqod imma għandi blow dry lol. Basikament jien nixef xahri b'di. Ma nafx tidirx tal-Baby Bliss u nuża tal-attachment. Normalment just innixfu imma rrid nurikom il-haircut il-ġdida. Ma nafx tidher. Għamel daqsxejn long layers, hopefully ġew jidhru.
U actually, minn ġiċ l-istess, imma meta qtajtu għamilt tipo bouncy blow dry kolla t-tieċ li again said li ma zamlix għax kienu risfel u ġivera frizi u plus kienet isħana u rieqtwek. Imma, martum t-hairdresser ġdid, to be honest, għax il-hairdresser ta' s-soda tijaj kienet maluqa għax kalla xi holidays naħseb safra, so kelli nsib xaħat ġdid. U għassa nisfa ritratt, għanek ta' kif ġi wara l-appuntament vera ġi sabiħ vera kien ġi bouncy u għek. U għassa niprofa I recreated. Ma vera ġbitni l-kat. To be honest kontet nikkonsidra naqtaw qasir, imma bdejt nibza li għattiċu għak ma tispiċa ma jġobnix, u jgħol l-dwej u għek ma just in general li kelli naqra ma naqtaw qasir, imma kienet tkun daqxaj boring, straight cut, għax dejjem one length, so għamilt daqxaj long layers u vera ġobni. U sejti u kol minn Lucy ġabit li da, Dr. Pau Pau. Actually minn iċċerta jekkux dil-brand għadhom rridu jġibuha. Ma naf li għandkom exclusive. U vera jfuħaħ. Illum l-għodda brejt nużaħ. Taf ġabit li wkoll minn Lucy, ħanurikom żaw. Ġabit li. Ups. Da, minn Lucy, meta ġitaw. Vera handy, actually, bħalissa vojt għax ġaxrobtu. Imma, basically, tipo jisu Stanley, imma ta' Lucy. U ek meta nkun qed nixrob, jien nipprova nixrob kważi 3 liters kull jum. U għandi bottle ta' 2 liters, meta nixorbu mbagħad nimla da u naqqat 3 liters. Anyways, ħanħammur ħalli inkompli nediti għal-video li irrid noħroġ għada u għada fil-ħodu nurikom l-skincare ta' fil-ħodu. I mean, kważi l-istess imma I'll catch up with you in the morning. Bye bye. Good night, Alija. Hello, bonġu, jek tismaw il-mużika fil-background, ġenni li tiduq il-mużika. Meħellum il-ħat fil-ħodu u ħanibda nesti biex noħarġu, il-ħat silt wiċċu snini u għedkom ħanurikom xet nuża bħalissa skincare fil-ħodu. Nafri naħseb xi video ta' s-sana l-oħra għedtilkom li jena profa nkun low maintenance u nużax ħafna prodotti u hekk, speċjalment għax jien nidaq xejn over consumerism u hekk, imma inni qasna f'dal aħħar sentej minn dan qas nipprova nkun low maintenance, nuża minimal products, dak tip kont nuża cleanser, toner u moisturizer u it did not work for my skin, so again I'm trying to address it bħalissa għax vera idej only clogged pores u kienet ukoll ħafna breakouts u it was making me feel insecure. So, xed nuża, to be honest xejta barra minn qawta, xorta ma tantx nuża prodotti differenti. Il-cleanser u l-moisturizer baqgħu l-istess. Li żitt in-niacinamide għal-filgħodu wkoll qed nuża ta' The Ordinary. Sissa qabel jismu oċċi, it is not on the high end. Kont ħanixxi tal-Roche-Posay imma il-prezz kien iktar mid-doppju, triplu ta' dax, da minn għalija laqqas da xajtu 6 euro kull ma kien ta' The Ordinary da' żgħir. Il-kbir 10 u tal-Roche-Posay l-istess ammont kien xi 33 euro, so laqas l-darbit iktar minn 5. So ħed nagħmel lilu u as far as I know jekk niftakar sew għax issa għandi xi xahar nużah. It helps to reduce the pore size minn għalija u biex il-breakouts ma jibqgħulek xmarka minn għalija. Imbagħad moisturizer is-soltu da ta' CeraVe li jettilkom u tal-aħħar Ritual SPF. Ngħidulkom il-verità dal-aħħar bdejt nagħmel is-sunblock kuljum kull filgħodu. Malta kont nagħmlu kuljum, imma l-Olanda kont ngħidu li m'għandix għalfejn waqt ma nagħmel imma bdejt naqra online u naf li hawn di trend bħalissa li tgħidlek il-bes l-SPF filgħodu, imma jekk hemm trend li segwu di għax vera. L-SPF huwa l-aħjar ħaġa għal wiċċkom tistgħu tagħmlu. Dan qasor xari. I mean, il-brakk li sbaħ llum huwa fligged. Imma ħanħalliha x'għandi xabtit. Naqgħod nerġa' nagħmlu il-heat. Ħabba l-heat damage. Nisa nagħmel makeup tkun ħanagħmel is-soltu mascara u l-eyebrows għax I could not be bothered u to be honest ħabba l-breakouts qed nipprova nużax daqshekk face makeup bħalissa. Għażu mela raw di, mort nixtri eyebrow pencil ġdid għax sibt li kelli ħaj spiċċali. U mort nirranġa il-makeup wara li xtrajtu. Insib erba.
li dejjem nispiċċa nieqaf nużhom meta nixtri wieħed ġdid, ma kontx qed nirrealizza. So issa I am banned, ma nistax nuża da qabel ma naħli dawn l-erba'. Ma mlejthom ġosek tajjeb u naħseb jiena neditja ħanibda narhom vera koroħ. Somma tlaqna, tbina saqsna fejn sejrin. U issa nġibkom magħna u taraw. Ġejna, ġejna li niġu. Post minna li jassuġġeru li xi ħadd ta' xogħol naħseb. Għaw jisom appartamenti / djari, jidru jisom kastelli. U asna f'nofsija għandna naqtfu bil-rota. Naħseb nofsija. Morna flea market l-ewwel, imma kienet €6 entry u to be honest m'għandna bżonn xejn bħalissa. U da jagħmluh darba fix-xahar every first Sunday of the month. So, issa forsi mmorrux darba oħra noħodkom miegħi. Għax bdejna nara kien hemm ħafna queue l-ewwel nies biex tidħol u jisna biex naħassu €6 u nafu li ma ħnixtru xejn. So, ma taħallu għal darba oħra. Imma għaddejna waqfna nixtru pastry on the way. Għana l-golf course tal-Marsa. Ija, wakaw golf course ħerit ngħidlek. Golf course tal-Marsa. Xrajtu fuq il-mappa li jew golf course. Għax ma xejnix bil-rota għamma. Biex nimxu naqgħu. Imma Għax ħajjejt, to be honest, 20 minutes. Għax ħajjejt suq ir-rota. Nimxu naqgħu. Sir zibel, għax mhux sħana, ma wet taqdef ħafna bil-ġaketta. Ma insomma, wet nurikom, imma bħalissa jiderek. Mexxin l-emmek. Wasalna. Iġġibiex tadi, dejjem hekk iġġibiex. Għad fuq dik in-naħa. Photo session. Kif ħanidu? Għandur sewa, ma tirriħni. Għandu li għalanzi. Għandu? Da kolla għandu jiva fuq YouTube. Le, ritratti li. Ija naf. Għatli. Iwa. Għarbokum u sabiħ. U hija sawi s-sinet di Netherlands. X'inti tgħid? Xiex? Il-pjan mux hekk immorru ngħixu Malta, mbagħad jekk taqbżilna nerġgħu. Realistic tots. Ifhem nistgħu mmorru pajjiżi mhux l Ne, jina u jġobni. Ara naqax fett għandhom ta' hemmhekk għandhom bandli għafi ħammorru. Bil-kanal, xi trid iktar. Kemm urieħ. Xi lew. Meta tkun taf li qed l-Olanda ra. Just hekk, miskina hekk, minding her own business fid-driq. Għani bata l-Veroni. Xi lew. Kulħadd joqgħod attentek. Cute. My dream home. Dan jirqalli minn ix-xtuġ. Uff, aħjar ma ġejna xejn hawn. X'taħseb bakil? Dik aħjar ma ġejna xejn. Ara naqas siġar, tiftaħ il-bib u għandek is-siġar. Hello, għadda daqsxejn ħin u qattajna dal-aħħar satej kemm Dani li naddaf u jiena qed insajjar l-affarijiet tal-jiem li ġejjin, insomma ħanurikom x'għamilt għal-meal prep. To be honest m'iniex ċerta jekk ġieli u rejtkom, imma għamilt orzo b'tipo Greek salad, so ħjar ta' dam, kalamat olives u feta cheese. U naqra seasoning żejt u hekk. Imbagħad di kienet baqali xi patata max, ħanuża naħseb jumej oħra meta nagħmel semin u green beans insomma l-filgħaxija u l-lejla u għal-għada għandi shepherd's pie. Għad nirsin daħla fil-forn. To be honest, kont ilna ħafna ma nagħmel affarijiet fejn irid nixel il-forn għax kienet jagħmel ħafna sħana, imma peress illum mhux qasek sħanet ħnamla ta' malajr kelli 9 kilo laħam. Le, fil-friża, insomma so għamilthom. Xiktar, u dal-għadu għamilt l-overnight oats ma diko rajtwa kemm il-darba. Issa actually ħanqla da decorations, għax għawek qabel ma tlaqna provajt nagħti sorpriża lil Daniel tal-birthday tad-decoration u actually fil-mjajta ma kelli l-ebda vlog fejn nitfaħħa, so issa nitfaħħa hawnhekk kienet fejn ġifieri.
Mażat. Kemm m'għadhomx? Dejjat. Kont nagħmellek surprise. Sorry. U qed nifilmija. Surprise! Thank you. Just dek ta' kont nagħmellek. Sikikum. Biex tixjib ta' kost. Ġa Martin. Le għaddi seħira. Oh, miski, thank you. Surprise win. Best girlfriend. Caught in the middle of it. Arawti. Sorry, ma xaf. Ovvjament, It's fine. Illa l-kom ta' sħana. Thank you. Cheers. Cheers. Ġena park, decided. To reward our hard work. Ġurnata tal-qadi. Anzi, morna l-bieraħ nixxu groceries. Naħseb it's a good idea li nbdew morru x-xu s-sibt. Għax is-soltu morru l-market is-sibtu. Fil-ħodu. Le, ma nibdew morru l-market, wara morru nixtru. Għalli ma namlux kollox ġurnata. Aħbu kemm għandu zukkor da. 6.2 grams. Suikers, zokkor, sugar. Sawkers. U sugar. Ma per 100 ml, ġifiri. Das here, 6.2 times 3. Astja. Etni realizza li ma tantx għandi betri fil-kamera. Imma hello, għadni kif neditija dal-video u illum insomma il-ħadd dakinhar li ħanitfa dal-video so jekk qed tarawh. Illum il-ħaż 17 ta' wissu. Qed ngħixu l-istess ġurnata. Il-klips ta' dal-video vera li l-ħattom da filmjajtu il-ġimgħa il-weekend sa wara l-ġejna Malta, so ġimgħatejn ilu naħseb issa. Imma kont qed nimmeditjajtux u l-ġimgħa l-oħra skużawni ma tfajtx video anqas, imma illum qattajt illi naħseb minn xi laxata fil-audio u laxaw nofs neditja u sa fl-aħħar lest u realizzajt li ma laqtux dal-vlog. So ħanalqu hawnhekk, però qabel ma ngħidilkom ċaw ma nafx inħoss li għandi bżonn naġġornakom naqra f'xinhu għaddej f'ħajti u ġest inkellimkom ta' malajr. ħanprof m'għandhomx. Mela żewġ affarijiet, sfortunatament, u again not mentioning this to make it about me u hekk, iktar just biex I keep you updated fuq x'inhu jiġri u għaliex biex niffilmja u nitfa' daqshekk, anke fuq Instagram ma tantx kont ikun active. Luckily dal-weekend l-ewwel darba in a long time li qed inħossni normali kif kont ftit xhur ilu. Sfortunatament riċentament ħallietna il-best friend tiegħi u il-best friend tiegħi soħti u vera kienet diffiċli għalija li ma nkunx Malta biex nuri s-support tiegħi lej il-best friend tiegħi u hekk, so apparti li ovvjament vera kont dispjaċuta għal-omma u vera jienu nediti tal-video ħsibt ftit fijax. Kull darba li kont nitfa' video dejjem kienet tibgħat li vera tuħu gost taraħ u hekk u li jisnżommilha kumpanija. U so kienet daqsxejn diffiċli vera kont imdejqa ħabba fekk. So please kull min qed jara dal-video jekk tistgħu iżommu fi ħsibijietkom f'talbkom il-best friend tiegħi u l-familja tagħha u hekk vera napprezza. So dik waħda mill-affarijiet. Again, not to make it about me, ma biex nispjegalkom. U t-tieni ħaġa min isegwini fuq Instagram diġà jaf probably. Imma għawek għadni għatma semmejt u ma konċ ċerta jek nsemmix jew hekk għax għaw min isegwi ċ-channel tiegħi ġust biex jara ħajti l-Olanda u hekk u ma rridx ngħid affarijiet forsi li they bore you, imma illi mbagħad tibda l-problema u ma kontx qed nirrealizza li it was such a big problem u jisni I always swept it under the carpet, imma basikament long story short as I said. Tlift il-period dis-sena illi mill-bidu tas-sena u riċentament f'Ġunju mort niċċekkjant tabiba insomma to figure out what's going on u hekk u li dal-aħħar xarej trying to recover from that u it's also been tough on my mental health. Bażikament probably realizzajtu anke il-videos u hekk I had to gain weight to recover from this u wkoll niqaf l-eżerċizzju naf li f'dal video nsemmi li mort il-gym imma
kienet literalment darba minn xi 3 darbiet li I worked out in these past 2 months u just mortux vera kelli bżonn nisvoga imma I took it really easy, ġifieri again minn forsi qed jgħaddi minn xi ħaġa simili ara taħsbu li qed inkompli nistressja l-ġismi, just xi kultant jiena l-eżerċizzju kif tafu it's a stress reliever għalija, so għalhekk ukoll it's been tough on my mental health il-fatt li ma nistax nagħmel any form of exercise, speċjalment ġiri inni ma niġri issa xarej u min segwini fuq Instagram jaf ukoll li suppost kont bħalissa qed nisreni għal half marathon u kelli waqfa wkoll. Ħafna affarijiet għaddejjin, ma nafx jekk tidux tisimgħu fuq l-istorja sħiħa tal-period loss u recovery. Kont qed nibda niffilmja video fuq hekk to be honest, imma tant kemm tkolli down days li siba vera diffiċli naqbad il-kamera u nitkellem fuq dal-affarijiet għax ma nafx jew nibżal li ngħid xi ħaġa ħażina u kollox it's quite a vulnerable topic to speak about, imma ma nafx. Jekk tridu tisimgħu fuq hekk u nispjegalkom aħjar, let me know. Xiktar, l-aħħar ħaġa, f'xarejn ilu kważi fil-bidu ta' Lulju, mort Houston ma' ħbib ta' xogħol nispjega msomma issa. U l-klips li ħadd dakinhar qatt ma tfajthom fl-ebda vlog għax kif qedtilkom qabel mort Malta kont qed nivlogja. U l-ewwel hemm, imma tant kemm xejn ma kienet jagħmel sens u ma kellix update inkompli ċertu vlogs u neditja speċajt qatt ma tfajthom imkien. Imma vera kienet fil-bidu tar-recovery hekk u just kienet one of those days li vera kelli bżonna biex naqta' u ma noqgħodx naħseb hekk u ma nixtieqx li l-clips jispiċċaw jintilfu fil-folders tiegħi. So ħanitfaħmu hekk to end the video on a slightly better note. Sa dan it-tant jiena narakom il-ġimgħa d-dieħla, nispera li ħadtu gost taraw dal-video. Bħal dejjem jekk għadkom ma ħallitux like, għamlu like u jekk ma għamlutux subscribe ukoll u jiena narakom il-ġimgħa d-dieħla fil-video li jmiss. Wara li intom tarawni f'dal clips. Ciao ciao. That's it from the baker. Oh nice. Wait, hold on. This is not for you, David. This is for the two of them. No. We are sharing. Are you filming? Do you press play or do you press stop? Oh, we have this. You want me to open? Hey guys. Welcome to my vlog. Hey guys, welcome here to Houston, Netherlands. Check out the scenery. Yes, you've seen it. What is your channel introduction like? Hey Hello, guys, guys. welcome Just back hello. to another video. Hi, welcome back to another. Okay. Can you choose the one? Hello, welcome back to another video. Hello nis, għadin Houston, għadha ma xejbib ta' xogħol ġejna niklu sa qed nimxu lejn ċentru tal-villaġġ żgħir, issa nrikom vera ħelu, da' xejrieħ bħalissa, ma morna niklu ġo restorant. Morna niklu ġo restorant ta' Elaine li tiġi mhux tagħha insomma tal-kumpanija li taħdem magħha. Il-xef tal-kantin insomma li ġili sajri tikel Malti għal minni segwini fuq TikTok u hekk. U ġejna bħala hekk. Just lunch to support the company u lila u l-raġel tagħha insomma, il-boyfriend insomma. U issa ħanimxu nduru l-villaġġ u dal-villaġġ bażikament qisu daqsxejn is it medieval? Is the village considered medieval or like old? Wow, so is-city hija fortifikata hekk imma mhux swar. Just city line, I guess. Really nice. Lalu għaw antique markets u veru dan jiradu kemm jgħidli li dawn huma tip ta' ħruġ li naqgħdu ngħidu kemm hawn sabiħ nibqgħu hawn. Yeah. Oh, it's through here, I guess. You see Għara djar kam għandhom gardens zbi. Trespassing.
Criminals. We don't know them, guys. We're gonna go on top of the parapet. شي جميلة. إلا لكم مريح ناس أصلا يستمع. Now we scared it to stay. Aww. Oh.